Niftakar kont għadni żgħir ħafna. Meta kont immur ma' missieri kull fejn kien imur. Kont nieħu gost miegħu. Fit-triq kulħadd kien isellimlu, jitbissimlu u jawguralu l-jum it-tajjeb. Għax missieri hekk kien raġel ta' rispett, maħbub minn kulħadd. U ħanejdlek, kont tassew gburi b'missieri. L-aktar żmien li kont nistenna kien il-miliet. Il-miliet tagħna kien wieħed fqir u sempliċi, imma mimli ferħ ġenwin. Il-ferħ li kont inħoss fil-miliet ma nafx nispjegah. Għalija missieri kien kollox. Kien kapaċi jagħmilha ta' omm ukoll, għax jien lil ommi ma nafix. Kienet mietet meta jien kont għadni żgħir. Meta niftakar f'dak iż-żmien inkun nixtieq li ndawwar l-alloġġ lura u nerġa' ngħix mill-ġdid dawk il-mumenti sbieħ. Iżda dan ma jistax ikun, għax iż-żmien jibqa' għaddej u ma nistgħux ngħixu fil-passat. Irridu ngħixu llum u l-ferħ tal-miliet anke llum nistgħu niksbuh. Niftakar li missieri kien bniedem tassew ġeneruż. Kważi ma kellu xejn u l-ftit li kellu kien jaf jaqsmu ma' ħaddieħor. Għex fil-faqar. Iżda l-ġenituri tiegħu kienu żeraw fih valuri ta' altruiżmu u ġenerożità. Dan is-sens qawwi ta' altruiżmu u għoti għall-oħrajn kont ħossu f'missieri. In-nies mill-bogħod kienu jħossu l-ġenerożità tiegħu. Meta kont inkun miexi miegħu fit-triq, kien jieqaf jitkellem ma' dak u mal-ieħor u jekk xi ħadd kien ikollu bżonn tal-għajnuna, għid li se jagħmel minn kollox biex jara kif jista' jgħinu, mhux biss bil-flus, imma anki b'xi kelma ta' kuraġġ. Niftakar ġrajja meta kelli madwar 14-il sena. Kien il-miliet u missieri ddeċida li għall-miliet jagħtini rigal speċjali. Rid jieħodni vakanza barra mill-pajjiż. Qatt ma kont sifirt, qatt ma kont rajt pajjiż ieħor ħlief fuq it-television. Imtlejt bl-entużjażmu u rrid ngħid li dik il-vakanza bqajt niftakarha omri kollu. Iżda l-aktar ħaġa li bqajt niftakar kienet ġrajja ħelwa li seħħet fl-ajruport meta konna se niġu lura d-dar. Niftakar li rajt lil missieri ikellem lil wieħed raġel li kien jidher imħawwad u inkwetat. Imbagħad rajtu jiftaħ il-kartiera, joħroġ ftit karti tal-flus u jgħaddihom lir-raġel li kien qed ikellem. Minnu fih, fuq wiġġ dak ir-raġel feġġet bis-sima ta' ferħ. Kif missieri ġie ħdejja staqsejtu Pa, ġara xi ħaġa? U qalli, u le, xejn speċjali. Dak ir-raġel ma kellux flus biżżejjed biex jixtri l-biljetti ħalli jkun jista' jmur mal-familja tiegħu jiċċelebra l-miliet. X'kien rajtu mħawwad u inkwetat ma stajtx ma ngħinux. Dan kien missieri, bniedem ġeneruż li qalbu jagħtiha lil kulħadd. Kien jaqsam kollox ma' kulħadd. Fi kliem ieħor kien jgħix il-miliet kuljum. Forsi mhux dan hu l-veru ferħ tal-miliet, forsi Alla mhux ukoll tagħna kollox. La tibżawx, għax ferħ kbir ġej nħabbrilkom, ferħ għall-poplu kollu. Hekk ħabbar l-anġli lir-rajja ta' Betlem. X'inhu dal-ferħ li ħabbru l-anġli? Ġesu hu l-ferħ tagħna. Jingħata lilna bnedmin fil-jum tal-miliet. Alla tant kbir isir daqsxejn ta' tarbija fraġli bħalna. Alla hu mimli mħabba l-bnedmin, u għax huwa mħabba rid ikun qrib tagħna biex jurina xi tfisser tassew tingħata għall-oħrajn. Aħna wkoll imsejħin biex ningħataw għall-oħrajn. Ningħataw għall-oħrajn kull darba li flokk infittxu dak li jaqbel lilna, infittxu dak li ħaddieħor jeħtieġ. Kull darba nneħħu l-egoiżmu tagħna biex inkunu aktar konxji ta' dak li ħaddieħor jeħtieġ. Ejjew inħarsu lejn it-tarbija ta' Betlem u minnha nitgħallmu xi tfisser tkun ġeneruż. Aħna ninsabu mixjin fit-triq tal-fidi, iżda ejjew nkunu sinċira magħna nfusna. Naħseb li għad baqgħna biċċa triq ġmiela xi nterqu f'din il-mixja tal-fidi. Fina wkoll suppost hemm xi ħaġa li timbuttana biex niskopru tassew lil Ġesu tarbija. Sant Wistin jgħid li min jgħid li jaf lil Alla għadu ma ltaqax ma' Alla. Dan huwa żmien li fih Alla jrid jiltaqa' magħna. Ejjew bħal rajja mmorru lejn il-grotta
biex niltaqgħu ma' Ġesu u nadorawh. Min għandu li Ġesu f'qalbu għandu l-ferħ, u min għandu l-ferħ ma jafx iżommu għalih biss, imma bil-fors ikun irid jaqsmu mal-oħrajn. Għalhekk nifirħu fil-miliet. Naqsmu dan il-ferħ ma' ħafna oħrajn, anke ma' dawk li huma l-bogħod minn Alla, anke ma' dawk li bil-miftuħ jgħidu li ma jimpurtomx minn Alla u qed jgħixu ħajja mingħajr valuri. Ejja nkunu aħna l-ħabbara ta' din il-ġrajja, għaliex b'dan il-mod aħna jista' jkollna dak il-veru ferħ tal-miliet. Hekk inkunu bħal dak il-missier ġeneruż li bla ma jaf kien jgħix il-miliet kuljum. Il-miliet ma jiġix biss biex niftakru fil-ġajja seħħet 2000 sena ilu, imma biex ngħixu l-miliet kuljum. Il-grazzi ta' Alla li deret fostna. Ejjew ma nibżawx inxandruha kif għamlu r-rajja meta ltaqgħu ma' Ġesu. Ejjew ngħixu l-ferħ veru tal-miliet billi nfittxu lil Ġesu u meta nsibu nxandruh. Ejjew ma naqtawx qalbna nfittxu lil Ġesu fil-ħajja tagħna. Ngħix mhux aktar jien, imma Kristu li jgħix fija.